Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Nselmilkom nilqakom għal programm ieħor hemm miktub infakkarkom illi f'dan il-programm it-tieni wieħed f'din is-sensiela bħalissa qed niddiskutu min huma ż-żewġ xhieda illi jissemmew fil-ktieb ta' Revelazzjoni, ktieb illi Alla rrevela lil Ġwanni l-Apostlu u l-ktieb jismu Rivelazzjoni li ġiex qed jirrevelalna x'ser jiġri fil-futur. U kif edna fl-introduzzjoni ta' din is-sensiela l-problema hi li kulħadd jipprova jivvinta, kulħadd jipprova jispekula, kulħadd jipprova japprova li t-tagħlim tiegħu huwa t-tagħlim it-tajjeb u kulħadd ifajjar l-ismijiet ta' min jistgħu jkunu dawn iż-żewġ xhieda u rajna fl-introduzzjoni hemm min jgħidu li huwa Enok u Elija għaliex jgħidu li dawn qatt ma mietu. L-istess għaliex Elija talab ġinnar mis-sema u hekk ser jagħmlu dawn iż-żewġ xhieda u naraw ukoll li jistgħu jkunu Elija jew Mosè għaliex Mosè kien dak li ġab il-kastigi fuq l-Eġittu u dan huwa xi ħaġa li iż-żewġ xhieda ser jagħmlu fl-aħħar żminijiet u jitolbu jġibu kastigi fuq id-dinja kollha fuq din l-art. Dawn huma affarijiet li diġà ġraw fil-kelma u ser jerġgħu jiġru meta jiġu dawn iż-żewġ xhieda. Mhux għax huma dawn iż-żewġ xhieda, mhux għax huma Enok u Elija jew Elija u Mosè. Dak huwa x'jaħsbu n-nies. Huwa interessanti allura issa f'dan il-programm nibdew narblu dawk il-12 il-vers li aħna qednilkom biex tistudjaw, prattikalment qednilkom biex tistudjaw Apokalissi minn kapitlu 11 minn vers 1 sa 12 imma ir-rakkont issa jibda minn vers 3, ġifieri minn 3 sa 12, disa' tifrus. U biex niftħu l-istudju tagħna fuq dan is-suġġett issa allura rridu immorru bil-fors fil-famuża storja ta' Transfigurazzjoni meta Jaxua tela fuq il-muntanja u tella miegħu l-Apostli u Jaxua ġie mibdul u l-Apostli huma u niżlin, id-dixxipli huma niżlin minn fuq il-muntanja f'Mattew kapitlu 17 vers 10 jgħidilna hekk ara. U d-dixxipli saqsewh. Mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? U din hija indikazzjoni tajba għaliex allura x'imkien hemm miktub illi għandu jerġa' jiġi Elija. U din il-mistoqsija id-dixxipli għamluha b'referenza għal dak li hemm miktub fil-ktieb ta' Malakija kapitlu 3 vers 23 fejn jaqra hekk. Ara, jiena nibatilkom l-Elija l-profeta qabel jasal jum il-mulej u jum il-biża'. U jdawwar il-qalb il-missirijiet lejn ulidhom u qalblu li lejn missirijiethom li ma niġix naħbad tal-art u nħalliha tinqered. Mela hawnhekk id-dixxipli saqsewh kif fil-ktieb ta' Malakija hemm miktub illi jrid jerġa' jiġi Elija. Jekk Elija ġie, mela aħna nistgħu niġu aktar minn darba f'din id-dinja, dik kienet il-mistoqsija li kienu qed jagħmlu id-dixxipli lil Jaxua. X'waġibhom Jaxua vers 11 għax aħna qrajna vers 10, mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija. U Jaxua weġibhom vers 11 Elija jiġi iva u jerġa' jqiegħed kollox f'postu. Vers 12 imma ngħidilkom Elija ġaġi u huma baqgħu marfuħx. Imma ġibu ruħhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bejn il-bniedem għandu jsofri minnhom. Imbagħad id-dixxipli fehmu li kien qed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista. Mela hawnhekk diġà qegħdin naraw xi affarijiet li huma ta' indikazzjoni tajba fuq dan Elija. F'Malakija kapitlu 3 vers 23 diġà rajna qarajna nibatilkom l-Elija l-profeta qabel jasal jum il-mulej u jum il-biża'. Mela dan qed jitkellem il-ktieb ta' Malakija qed jitkellem fuq l-aħħar żminijiet qabel jerġa' jiġi Jaxua, dak huwa jum il-mulej u jum il-biża'. Mela diġà nafu li qabel jerġa' jiġi l-mulej, qabel jum il-biża' għandu jiġi Elija. Imma Elija kien diġà ġie, għalhekk saqsew l-Apostli d-dixxipli
kif jgħidu li għandu jerġa' jiġi Elija, u Jaxxua weġibhom. U huma ndunaw li kien qed jirreferi għal Ġwanni il-Battista. Ma ninsawx li qabel ġi Jaxxua, Ġwanni kien jippriedka u kien jipprepara it-triq għal-mulej, il-għaliex dak kien xogħlu, għalhekk kien imwieled Ġwanni. U Ġwanni tant kien jippriedka b'qawwa u determinazzjoni li l-messaġġ tiegħu kien tant jaħraq bħan-nar ħireġ minn ħalqu. Il-messaġġ ħireġ minn ħalqu kien tant jaħraq, kien tant iwaġġa nies, kien tant inigges qlub illi ġabu f'ħafna inkwiet. Tant bħalma nafu fl-istorja illi spiċċa li qatawlu rasu. Għaliex għax il-messaġġ tiegħu tant kien jaħraq, tant il-kliem li kien jgħid kien imiss il-qlub illi kien jaħraq, joħroġ qisu n-nar minn ħalqu. U hawnhekk qed naraw allura indikazzjoni ta' x'jista' jkun meta fil-ktieb tar-Revelazzjoni jgħidilna li dawn iż-żewġ xhieda joħroġ in-nar minn fommhom. Ħafna immaġinaw li ħajkunu xi tnejn min-nies li kif jiftħu ħalqhom joħroġ in-nar, xi ħaġa li qatt ma rajniha, jiena l-Alla tiegħi ma nillimitax, m'għandix dubju li Alla jsemel kollox, imma ma naħsibx li Alla ser jasal saw biex jagħmel dal-affarijiet. Alla l-affarijiet li jagħmilhom skont dak li ħalaq. U Alla qatt ma ħalaq il xi ħadd li meta jiftaħ ħalqu tara n-nar ħireġ minn ġo fih. Imma il-messaġġ ta' meta persuna tiftaħ ħalqa jista' jkun tant qawwi li jaħarqek. Bħalma fil-fatt naraw fil-ktieb ta' Revelazzjoni kapitlu 11 illi ħanli nirreferu għalih f'dana il-messaġġ. Kif qed ngħidu, Ġwanni kien jippriedka messaġġi qawwija u l-kliem li kien joħroġ minn ħalqu kien bħal nar illi tant ġabu fl-inkwiet illi qatawlu anke rasu barra. U hawnhekk qed naraw li Jaxxua kien qed jispjegalhom kif qabel jiġi hu kellu jiġi Ġwanni bl-ispirtu ta' Elija. Għalhekk fehmu li kien qed jgħid għal Ġwanni, imma Ġwanni ma kienx Elija, imma kellu l-ispirtu ta' Elija ġo fih. Araw x'qal l-anġlu lil Zakkarija meta kien ser jitwieled Ġwanni. U l-anġlu lil Zakkarija fil-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 1 vers 13 naraw hekk. Imma l-anġlu qallu, tibżax Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemat. Martek Eliżabetta se tagħtik ibel u inti issemmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Vers 15. Għax hu jkun kbir quddiem il-mulej, ma jkun jixrob ebda imbit jew xorb qawwi u jintera bl-ispirtu qaddis sa minn ġuf ommu. U jreġġa' lil ħafna minn l-ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom u hu ġej qabel il-mulej mimli bl-ispirtu u bil-qawwa ta' Elija biex ireġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu jreġġagħhom għall-għaqal tal-ġusti ħalli jlesti poplu imħejji sewwa għall-mulej. Lil min kien qed jikkwota l-anġlu hawnhekk meta kien qed jagħti dan il-messaġġ lil Zakkarija. Kien qed jikkwota mill-istess ktieb ta' Malakija kapitlu 3 vers 23 fejn Jehova jgħidilna hekk, ara jiena nabatilkom l-Elija profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missiriethom li ma niġix naħbad all-art u nħalliha tinqered. Hawnhekk qed naraw stampa ċara biżżejjed li Alla kien qed jirreferi għal Ġwanni meta qal jien nibatilhom l-Elija. Nibatilhom l-Elija il-profeta ma jfissirx li l-profeta Elija kien se jerġa' jitwieled u se jerġa' jiġi f'din id-dinja bil-ġisem imma huwa l-ispirtu tiegħu, il-mod ta' kif kien iwassal il-messaġġ ta' ndiema. Għaliex dak li kienu jagħmlu l-profeti u dak li kien jagħmel l-istess Ġwanni biex jipprepara n-nies għat-tieni għall-miġja ta' Jaxxua. U kien jgħidulhom indmu għaliex is-saltna waslet u l-istess qal Ġesu li Jaxxua u l-istess qal Jaxxua u l-istess qalu l-Apostli u l-istess għadu l-messaġġ illum indmu għax is-saltna qiegħda fil-qrib waslet.
il-biċċa xogħol qedaw, x'jiġifieri indem, x'irrid nagħmel biex nindem, tittieqaf tagħmel id-dnub, tittemmen f'Jaxua u għax temmen f'Jaxua issa tibda timxi mal-istruzzjonijiet tiegħu, ma' dik li ħafna jsejħula il-liġi tiegħu, dik li aħna nirreferu għalija bħala it-Torah. U hemmhekk tkun qed tagħmel verament indiema. Dak dejjem kien il-messaġġ kien għadu u jibqa'. Li qed naraw hawnhekk allura qed naraw l-ispirtu ta' Elija fi Ġwanni il-Battista issa jaħdem bisħieħ bħalma qedna tant illi waslu f'ħafna nkwiet. L-istess bħalma ser jiġrilhom dawn iż-żewġ xhieda minn dak li naqraw fil-Ktieb tar-Revelazzjoni li bil-messaġġi li ħebdu jwasslu li ħajkun qisu nar ħireġ minn ħalqhom se jġibhom f'ħafna nkwiet u ħana l ħejġu maqtula. Nerġgħu nagħmlu referenza għal kapitlu 11 tal-Ktieb tar-Revelazzjoni. U f'dan il-ktieb naraw ħafna simboli. Huwa ktieb mimli b'simboli. Meta taqrah forsi ħafna jgħidu ma xina ma nistax nifhmu tal-ktieb. Għandhom raġun, bħalma dejjem ngħidu u nerġgħu nagħdulkom illum, il-Bibja mhijiex sempliċement ktieb li taqra imma huwa ktieb li jitlob ħafna u ħafna studju. Fil-ktieb tar-Revelazzjoni bħalma qed ngħidu naraw ħafna simboli. Pereżempju naraw bima ħirġa minn ġol baħar. Allura ħafna jimmaġinaw illi xi darba qed inkunu qegħdin jiena f'xatt il-baħar nippassiġġaw u minn ġo nofs il-baħar naraw xi bima ħirġa minn ġol ilma. Xejn ma hu minnu dan din hija sempliċement simboliżmu u bħalma ħafna jafu il-bima ħirġa minn ġol baħar hija b'referenza għal saltna jew sultan li għad irid jiġi. Xi mexxej li għad irridu narawh fix-xena politika, jista' jkun li mhux il-bogħod illi narawh ukoll, imma ma jfissirx li dan huwa xi bima xi monstru barra minn ta' din id-dinja. Se jkun bniedem bħalna, se tkun persuna umana bħalna illi jkollha qawwa u poter moti mix-xitan biex ikun jista' jaħkem fuq id-dinja. Naraw ukoll pereżempju fil-Ktieb tar-Revelazzjoni mara fis-sema bil-kwiekeb ma' rasa li twellet iben u l-moment li twellet l-iben il-bima li qed nitkellmu fuqha jipprova joħodula u ħafna interpretazzjonijiet u jsiru anke ħafna statwi ta' min tista' tkun din il-mara bil-kwiekeb ma' rasa. Nerġa' ngħid dan huwa kollu simboliżmu, il-mara ma tirreferi għall-ebda persuna umana li kienet li qiegħda jew li qatt trid tgħix, il-mara hija simbolu. Il-liben li qed twellet huwa simbolu. U dawn huma l-affarijiet li rridu nistudjaw meta naqraw il-Bibja għax jekk ma nistudjawx nispiċċaw nibbelgħu dak kollu li jbellgħuna. U nafu li meta għemmilna pereżempju ċertu tagħlim fuq dina il-viżjoni ta' din il-mara bil-kwikeb f'rasha u twellet tifel, spiċċajna fil-idolatrija galor, idolatrija li kienet ħadd tfana l-infern. Grazzi mulej li ħarġna minn dik il-Babilonja kollha u llum qed nimxu fi triqatu. Naraw ukoll dik li tissejjaħ il-prostituta l-kbira fil-Ktieb tar-Revelazzjoni. Imma dan ukoll huwa simbolu. Qed tirreferi għal xi ħaġa, qed tirreferi għal xi ħadd, qed tirreferi għal xi poplu, għal xi knisja, xi ħaġa. Ma jfissirx li hija din prostituta ta' veru li tmur tħallasha u torqod magħha. Is-sabiħ tal-Ktieb tar-Revelazzjoni huwa li dejjem naraw l-anġlu li qed jagħti din ir-revelazzjoni jagħti tifsira ta' simbolizmu, ta' xi simbolizzaw dawk li qegħdin naraw. Imkien ma jħallina daqshekk bilanċ l-anġlu li jtina daw il-ħafna simboli u ma jidinniex xi jfissru, imma dejjem iħalli il-lok għalina sabiex aħna nistudjaw. Bħalma dejjem aħna nħobbu ngħidu id-dinja ma tinbidilx b'dak li Alla jagħmel għalina, imma id-dinja tinbidel b'dak li aħna nagħmlu għal Alla. U jekk inti ma tistudjax il-kelma biex tara Alla xi jrid minnek, allura inti ma tista' qatt tibdel id-dinja għal dak li Alla jrida tinbidel. Għalhekk huwa importanti nerġa' ngħid li nistudjaw il-kelma u mhux naqrawha biss. Fil-każ ta' żewġ xhieda
l-anġlu ma jagħtix interpretazzjoni ċara ta' min huma u dan fil-fatt iħalli ħafna xogħol ta' tfittxija għalina. Huwa aħna rridu naraw min huma dawn iż-żewġ xhieda. Bħala mednilkom fl program ma jsemmi l-ebda isem, ma jgħidilniex li huwa dak jew ieħor u mbagħad spiċċajna ħafna nies ħarġu bl-ispekulazzjonijiet tagħhom, ħafna nies ħarġu bit-tagħlim tagħhom. Kull knisja tirreferi għal xi ħadd li jaqbel lilha biex ikunu dawn iż-żewġ xhieda u ħafna huma mgerfxin u għax huma mgerfxin jaqtaw qalbhom milli jistudjaw il-Bibja. U dan huwa l-iskop tagħna. L-iskop tagħna ngħidulkom li jekk tistudjaw il-kelma tal-Alla, Alla tajjinna biex nifhmuha. Alla mhux daqshekk kattiv li tagħna il-kelma tiegħu għalilna imma dew intom x'ħad tifhmuha ta'. Mela allura għalfejn tajjinna. Le, il-kelma Alla tajjilna biex nifhmuha. Imma bħal mednilkom fl-ewwel programm din is-sensiela, qabel nitbattlu minn dak kollu li tallimna sal-lum, ma nistgħux nibdew nirċievu it-tagħlim pur ta' veru il-verità tal-kelma tal-Alla. Sakemm ma naħħux minn ġo fina il-qerq li daħlilna l-bniedem bit-tagħlim tiegħu, ma nistgħu qatt nintlew bil-verità. U jekk m'intix ħadd inteleb bil-verità qatt m'int ħadd tasal tkun taf min huma daw iż-żewġ xhieda u qatt m'inti ħadd tkun preparat għal miġġa ta' Jaxua li jaf jerġa' jiġi fil-ġenerazzjoni tagħna. U ħajkun hemm ħafna biga u ħafna teżżiż ta' snin imbagħad. Imma mbagħad ikun tard wisq biex bniedem jindem u jerġa' lura. Għalhekk daw il-programmi il-bniedem jitgħallem, jiftaħ moħħu, jiftaħ qalbu, jindem u jerġa' lura għand il-mulejn. Konna qed ngħidu li l-anġlu ma jagħtinix interpretazzjoni ta' min huma dawn iż-żewġ xhieda u interessanti huwa l-fatt li fir-rakkont insibu kliem li huma importanti għalina meta niġu biex nistudjaw min huma x-xhieda. Għalkemm ma jgħidilniex min huma, imma jekk aħna nagħmlu x-xogħol tagħna, jekk aħna verament infittxu, verament nistudjaw nistgħu naslu għal konklużjoni bħalma se nagħmlu f'din is-sensiela ta' min huma dawn iż-żewġ xhieda. U biex nibdew infittxu rridu nkissru l-passaġġ ta' Apokalissi 11 biċċa biċċa u bħalma qedtilkom Apokalissi 11 minn vers 3 sa 9 għandna dak kollu li għandna bżonn biex inkunu nafu min huma dawn iż-żewġ xhieda. Nispera li intom rajtuh iktar minn darba ħalli tkun tistgħu anke issa issegwuna fit-tagħlim li aħna ħanaddulkom. Apokalissi kapitlu 11 vers 3. Imma l-żewġ xhieda tiegħi nagħtihom li bl-ilbies ta' xkejjer fuqhom iħabbru għal 1260 jum. 1260 jum jiġu 3 snin u nofs. U dan huwa il-perjodu fejn l-Antikrist ser jikser il-patt li jkun għamel mal-popli jew ma' ċertu poplu u għal 3 snin u nofs qabel jiġi Jaxua il-Messija ser jaħqar il-popli tagħna. Għalhekk se jkun hemm bżonn daw iż-żewġ xhieda f'dan il-perjodu, se jkun perjodu ikraħ, ħajkun perjodu ikraħ ħafna. Il għaliex il-poplu tagħna se jiġi persegwitat, il-poplu tagħna se jiġi maħqur, il-poplu tagħna se jiġi tormentat minn daw mhux biss minn dan il-mexxej imma mill-popli tad-dinja. Mill-popli tad-dinja. Il għaliex bħalma qed ngħidu, jekk dawn iż-żewġ xhieda ħajoħroġ in-nar minn ħalqhom milli jaħraq in-nies, jekk dawn iż-żewġ xhieda ħajwaffqu milli tagħmel ix-xita u ma jkunx hawn ilma fid-dinja, jekk dawn iż-żewġ xhieda se jitolbu jiġi l-pesta u l-mart fid-dinja, min ser jeħel ta' da kollu dawn iż-żewġ xhieda. U x'tgħidilna l-kelma issa ħankomplu naqraw u niftħu u naraw, imma l-kelma tgħidilna li mbagħad se jinqatlu dawn iż-żewġ xhieda minħabba dal-affarijiet li għamlu x'tant ikunu jogħbuduhom in-nies tad-dinja. Imma interessanti naraw illi għal 3 snin u nofs se jagħmlu x-xogħol tagħhom. U se jkunu libsin l-xkejjer. Issa, ħafna jimmaġinaw ħafna nies ħajkunu
qed jimmaġinaw xi żewġ persuni allura libsin xkora ta' tqiegħ ħanejdula hekk bin-nar ħirex minn ħalqhom u dan huwa kollu fantasija, kollu fantaxjenza. Il għaliex l-ilbies ta' xkejjer huwa simbolu illi anke nsebuh fil-kelma talla, meta nistudjaw kelma talla. U dan ħanamlu f'dawn il-programm li ġejjin. Ħankissru dawn id-disa' tifrus biċċa biex intom tifhmu min huma ż-żewġ xhieda. Mela diġà qed naraw li għal 3 snin u nofs ta' fejn l-Antikrist se jkun qed jiġri wara il-poplu talla jkun qed jipprova jeqret il dawk li verament jemmnu f'Alla, dawn iż-żewġ xhieda ħajkunu qed jagħtu it-testimonjanza tagħhom. Inkomplu vers 4. Dawn huma iż-żewġ siġriet taż-żebbuġ u ż-żewġ kandelabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmilhom il-ħsara, joħroġ nar minn fommhom li jibla l-edewwa tagħhom. Jekk xi ħadd ikun irid jagħmilhom ħsara, hekk ikollu jinqered. Huma għandhom is-seta' jagħlqu s-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fihom ikunu qegħdin iħabbru. Għandhom is-seta' fuq l-ilmijiet biex ibidluhom f'demm u li kull meta jridu jidorbu l-art b'kull kastig. Mela u diġà għandna biċċa xogħol interessanti għal dawk li jgħidu Enok u Elija jew Elija u Mosè. Huma ż-żewġ xhieda, diġà qed naraw il-kelma Talla qed tgħid nisma' daw żewġ siġriet taż-żebbuġ u żewġ kandelabri. Imkien ma qed tirreferi, imkien ma tagħmel referenza għalihom bħala żewġ individwi, żewġ persuni. Imkien hija biss l-immaġinazzjoni tal-bniedem nerġa' ngħid ħafna drabi wara li jkun ra s-sensiela jew il-film taċ-ċinema Left Behind illi joħroġ jgħallem dan it-tagħlim żbaljat u għarrieq tal-bniedem. Imkien ma tgħidilna l-kelma li dawn huma żewġ persuni, fil-fatt il-kelma qed tgħidilna huma żewġ siġriet taż-żebbuġ u żewġ kandelabri. Imma jekk segwejtu dak li kont qed naqra, tajt ukoll li minn fommhom dawn ser joħroġ in-nar. Qegħdin tifhmu issa li dan huwa kollu simbolu. X'inhu huma dawn Mosè u Elija, Enok u Elija, żewġ siġriet, żewġ kandelabri, u jekk huma kandelabri u jekk huma siġriet kif se joħroġ in-nar minn fommhom? Imma jiena il-kelma qed tgħid li huma żewġ siġriet u żewġ kandelabri nemmen li huma żewġ siġriet u żewġ kandelabri. Issa rrid nara xi jfissru s-siġriet u l-kandelabri. Żgur ma nemminx li huma Enok u Elija jew nkella Elija jew Mosè jew it-Testament il-Ġdid u t-Testament l-Antik jew xi ħadd fil-Kenja xejn minn dan. Affattu il-kelma qed tgħid dawn huma ż-żewġ siġriet u ż-żewġ kandelabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Vers 3, nerġa' nitla' vers 3 tal-istess kapitlu, imkien ma jgħidilna dawn huma ż-żewġ persuni xhieda tiegħi l-elmu la jgħidilna imma l-żewġ xhieda tiegħi u jaqaf hemm. Ma jgħidilniex x'inhuma. Vers 4 mbagħad jgħidilna x'inhuma għalhekk qedtilkom l-anġlu dejjem jispjega, dal-każ l-anġlu huwa l-vuċi ta' Alla. Mela Alla dejjem qed jispjega s-simboli li qed jara Ġwanni u qed jgħidlu x'inhuma. Imma Ġwanni li kien diġà ara dak li aħna nsejħu bħala t-Testament l-Antik għax fi żmien Ġwanni ma kienx għadu nkiteb it-Testament il-Ġdid u l-Iskrittura kienet it-Testament l-Antik, Ġwanni kien jaf x'inhuma s-siġar taż-żebbuġ u l-kandelabri wefqin quddiem is-sit tal-art. Ma kellux il-fejn joqgħod jispjegalu x'inhuma l-mulej, kien jaf x'qed jara Ġwanni għalkemm ma spjegalniex fil-ktieb tiegħu, imma huwa issa għalina li nagħmlu r-riċerka tagħna, nagħmlu l-istudju tagħna biex naraw dak li ma qalilniex Ġwanni x'inhu. Żgur li mhuwiex Enok jew Elija jew Mosè u Elija. Bħalma qed ngħidu imkien ma jirreferi bħala żewġ persuni individwi. Jekk il-kelma qed tgħid li huma żewġ siġriet taż-żebbuġ, jekk il-kelma qed tgħid li huma żewġ kandelabri wieqfa quddiem is-sit tal-art, kif tista' tgħid li huma żewġ individwi? Ma qed tindunaw kemm hu qarrieq u żbaljat it-tagħlim. Ejja ħankomplu, ħammorru vers 7. Apokalissi 11
vers 7. U meta jkunu taw ix-xhieda tagħhom, il-bima li titla' mill-bir blaqieħ tagħmlilhom gwerra, tirbaħhom u toqtolhom. U l-ġisem mejt tagħhom ħalluh fil-pjazza tal-belt il-kbira li jsejħula b'tixbieħa Sodom u Eġittu. Hemm fejn ukoll il-mulej tagħhom kien imsallab. Ħanagħmel parentesi żgħira hawnhekk. Imma intom qed tindunaw illi dak kollu li qed naqraw huwa kollu s-simboliżmu. Qed jgħidilna illi ġisimhom se jitħallew ġo Sodom u l-Eġittu fejn kien ġie maqtul il-mulej. Meta aħna nafu li l-mulej kien ġie maqtul ġewwa Iżrael, la ġo Sodoma u waqqas ġo l-Eġittu. Dan huma kollha simboli. Dan huma l-affarijiet li aħna rridu nistudjaw biex naraw min huma dawn iż-żewġ xhieda. Ejja ħankomplu vers 9. Xi wħud mill-popli, mit-tribù, mill-ilsna u mill-ġnus joqogħdu għal 3 ijiem u nofs iħarsu lejn il-ġisem mejjed tagħhom. U ma jħallux l-ġisma mejta tagħhom jindifnu f'qabar. U dawk li jkunu jagħmlu fuq l-art jifirħu u jitennew minħabba fihom. U jagħtu rigali lil xulxin, għax dawn iż-żewġ profeti kienu jaħqru lil min jagħmar fuq l-art. Imma wara 3 ijiem u nofs daħal fihom spiritu ta' ħajja ġej minn Alla u huma wafqu fuq riġlejhom u biża' kbir waqa' fuq dawk li kienu qegħdin iħarsu lejhom. U semgħu leħem qawwi mis-sema jgħidilhom itilgħu hawn. U huma telgħu lejn is-sema fi sħaba u l-dewwa tagħhom baqgħu jħallsu lejhom. M'għandniex ċans noqogħdu nidħlu f'kull dettall ta' daw il-5 tifrus li qrajna, speċjalment meta jagħmel enfasi li 3 ijiem u nofs. Għaliex 3 ijiem u nofs? Għaliex mhux 3 ijiem? Għaliex mhux 4? Għaliex 3 ijiem u nofs? Imma f'din is-sensiela m'għandniex ċans noqogħdu niddiskutu dak, imma forsi jkollna programmi oħra fejn nkunu nistgħu niftħu fuqha u nistudjaw din ukoll. Dak li apparentament għadna kif rajna huwa dak li nafu fuq dawn iż-żewġ xhieda. Minn Apokalissi kapitlu 11 vers 3 sa 12 huwa kull ma nafu fuqhom. Imkien ma naqraw f'daw id-9 tifrus li huma xi żewġ individwi. L-immaġinazzjoni tagħna tpoġġihom hekk il għaliex qed naraw li ġew maqtula li ntelqu fil-pjazzett ma jindifnux u mbagħad iqumu wara 3 ijiem u nofs, allura moħħna diġà ikkundizzjonajnieh illi dawn ma' żewġ persuni. U mbagħad ikun jonqos il-film Left Behind biex impoġġu iċ-ċerasa fuq il-kejk. U kulħadd jiġi mqarraq. Daw huma biss x'jimmaġinaw ħafna. Dawk illi m'għandhomx interess jistudjaw x'tgħid il-kelma, ma l-interess tagħhom huwa li jiġbdu n-nies lehom, l-importanti li jkollhom in-nies qudiemhom, mela allura intuhom il-ħelu nitemgħuhom it-sokkor ħalli jieħdu pjaċir u ħalli nagħmel verità, il-verità toffendi u jekk nippritkaw il-verità in-nies jitilqu minn ġo knejjes u l-knejjes jitbattlu. Allura flok naraw x'verament qed tgħid il-kelma, noqogħdu nimmaġinaw x'tista' tgħid u nippritkaw dak li aħna nimmaġinaw mhux dak li Alla qiegħed jgħid fil-messaġġ tiegħu. Mela, kif ser nagħmlu ħalli naraw min huma jew x'inhuma dawn iż-żewġ xhieda? Jekk ma nistudjawx il-kelma tal-Alla, ikollna nemmnu pereżempju illi ser jitla' mostru baxartijus mill-baħar. Għax hekk jgħid it-tip tar-rivelazzjoni. Jekk ma nistudjawx, ikollna nemmnu li xi bima, xi forma ta' annimal ser titla' minn l-abiss għax hekk hemm miktub fil-ktieb tar-rivelazzjoni. Imma rridu nżommu f'moħħna li dawn huma kollha simboli li jfissru xi ħaġa. U jekk dawk kollha huma simboli li jfissru xi ħaġa, allura anke iż-żewġ xhieda huma simboli li jfissru xi ħaġa. Mela sabiex naslu biex nifhmu x'inhuma s-simboli, irridu naraw, irridu nfittxu f'dak li s-7 vrus, dak id-9 vrus illi l-anġlu ta' lil Ġwanni. Biex naraw verament x'inhuma dawn iż-żewġ xhieda, irridu naraw f'dawk id-9 vrus Alla x'qiegħed jgħidilna.
Pereżempju, ejja nġibu eżempju bil-bima. Kif se nkunu nafu dil-bima xi tfisser? Illa li x'hekk ħanoqogħdu nieħdu kollox litterali. Diġà għedna allura ħatitla' xi bima minn x'imkien minn ġew xi baħar jew minn ġew l-abbiss ta' x'imkien. Imma aħna nafu mill-istudji li dejjem għamilna tal-kelma tal-Alla li l-kelma bima fl-Antik Testament dejjem fisret saltna. Jekk immorru fil-ktieb ta' Daniel kapitlu 7 vers 23, Daniel jgħidilna hekk rigward il-viżjoni li kien qed jirċievi. Illi nfakkarkom il-viżjoni ta' Daniel u l-viżjoni ta' Ġwanni huma relatati irridu nqabluhom flimkien biex nifhmu x'qiegħed jiġri. Araw x'qal f'Daniel 7 vers 23. Huwa qal: ir-raba' bima tfisser ir-raba' saltna li jkun hawn fuq l-art u li ma tkunx bħal saltniet l-oħra hija tiekol l-art kollha tisħaqha u taffiġa. Mela f'Daniel diġà qed naraw li l-kelma bima tfisser saltna. Dana mhux qed ngħidu jien, dan huwa eżattament x'hemm miktub fil-ktieb ta' Daniel, mela diġà nafu li l-bima allura hija simbol, huwa simboliżmu u rridu naraw xi jfisser. Issa nafu li l-kelma bima tfisser saltna. Jekk intom taqraw pereżempju il-ktieb tar-Rivelazzjoni taraw li l-Anġlu stess qed jagħti t-tifsira tas-simboli li huwa stess qed isemmi fil-ktieb tar-Rivelazzjoni. Pereżempju, ejja mmorru fil-ktieb ta' l-Apokalissi, Apokalissi kapitlu 17 vers 12. U jaqra hekk. U l-10 tiqlun li rajt huma 10 slaten, mela diġà qed naraw da ra 10 qarnijiet u daw l-10 qarnijiet huma 10 slaten. Huma għadhom ma ħadux is-saltna iżda qed jieħdu s-seta ta' slaten għal siegħa waħda biss flimkien mal-bima. Jekk qed nifhmu x'qal Daniel, nistgħu nifhmu x'qed jgħid dan il-vers. U allura qed naraw li dan is-simboliżmu issa meta nistudjawh qed jorina li l-bima huma saltniet, il-qrun huwa l-qawwa, il-power. U l-istess nistgħu nagħmlu sabiex naslu u nkunu nafu min huma jew x'inhuma ż-żewġ xhieda. U hekk se nagħmlu fil-programm li ġejjin. Għalkemm l-Anġlu ma jagħtinix l-interpretazzjoni taż-żewġ xhieda fid-dettall u fil-fatt għalhekk hawn ħafna taħwit fuq dan it-tagħlim, għalhekk kulħadd joħroġ bil-verżjoni tiegħu, għalhekk kulħadd jipprova jivvinta u l-istorja biex joġob in-nies li għandu qudiemu. Illa għaliex għax l-Anġlu ma jagħtinix interpretazzjoni ta' min huma ż-żewġ xhieda, allura aħna bil-forsi rridu noħolqu min huma biex suppost naqtaw l-għaġġ tan-nies. Ħallhom joqgħodux isaqsuna, kellek joqogħdu jsaqsuna jkollna nidulhom il-verità, bħalma fil-fatt qed nagħmlu aħna. Aħna ma nemmnux li huwa Enok u Elija, ma nemmnux li huwa Elija u Mosè. Aħna nemmnu f'dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla, għax dik hija l-verità. Bħalma kont qed ngħidilkom għalkemm l-Anġlu ma jagħtinix interpretazzjoni taż-żewġ xhieda fid-dettall, imma xorta aħna nistgħu nagħmlu xogħol investigattiv tagħna biex naraw ir-risposta x'inhi. Il-ħiel l-indikazzjoni tagħna biex naraw min huma ż-żewġ xhieda diġà għedna li insibuha vers 4 ta' kapitlu 11 ta' l-Apokalissi. Dawn huma ż-żewġ siġriet taż-żebbuġ u ż-żewġ kandelabru jifqa' quddiem is-sit tal-art. Sabiex naslu nifhmu min huma jew x'inhuma ż-żewġ xhieda, irridu naraw min huma jew x'inhuma ż-żewġ siġriet u ż-żewġ kandelabri. U dan issa jkun l-istudju fil-programm li jmiss allura sabiex nibdew nifhmu min huma dawn iż-żewġ xhieda. Jekk nifhmu min huma jew x'inhuma dawn iż-żewġ xhieda, allura ikonna issa interpretazzjoni ċara biżżejjed biex inkunu nistgħu nifhmu x'ser jiġri fil-futur qarib mhux il-bogħod. Imma għallum ser nifqu bħalma dejjem ngħidilkom kunu berejani fitxu fil-kelma araw dik li qed nidulkom aħna huwa minnu biex ma tkunux imqarqin dejjem studjaw u mhux isimgħu. U sakemm narawkom tisimgħuna fi programm ieħor insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassallilkom bl-għajnuna tal-ħbieb tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.